Gloria lil-Mulej! Nilqgħu l-eżisaħwa tal-YouTube, Facebook u tal-televizjoni. Ejja nitolbu flimkien biex nilqgħu il-kelma tal-Mulej. Itolbu min eżisaħwa. Missi Qaddis. Nirringrazzjawk tal-imħabba kbira tiegħek lejja. Grazzi Mulej tal-għana, tal-glorja tiegħek, tal-grazzja tiegħek u l-ħnina tiegħek li inti urejt fil-ħajja tiegħek. Kellimni llum mill-kelma qaddisa tiegħek u ispirani għatini revelazzjoni tal-verità tiegħek. Irċivi glorja Mulej tifħir u għamel il-kelma tiegħek tinfidli qalbi u dak kollu li mhux ġej minnek jinqala minn ġo fija għall-glorja tiegħek mis-Sir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb tar-Romani kapitlu 6. Romani kapitlu 6. Illum ħatkellem għar-raba darba u għar-raba messaġġ fuq il-ġisem u l-ispirtu. Il-ġisem kontra l-ispirtu. Għana mill-affarijiet li għettilkom hija meta aħna ngħidu il-kelma ġisem jew kella nimxu skont il-ġisem ma jfissirx bil-fors jiġifieri qed jirreferi for flesh. Għax il-kelma propja aktar mill-ġisem hija l-kelma karnali. Sewwa ġejja mill-kelma karne bit-Taljan, jiġifieri tal-ġisem. Imma l-kelma karnali tista' tfisser sow li wieħed jaġixxi skont dan il-ġisem, karne. Jew inkella xi ħadd li jaġixxi skont moħħ jew ħsibiet li għadhom baby, karnali, għadhom mhumiex maturi imġedda fil-kelma tal-Alla. Amen aħwa? Issa fil-Kristjaneżmu, skont il-kelma tal-Mulej, meta bniedem jagħti ħajtu lil Kristu, issa ovvjament inti l-qalb ta' ħadd ma taf. Aħna ma nistax naraw il-qalb ta' xi xejn, però tista' tara l-frott. Ġesu, infatti, Ġesu jgħidlek tista' tiġġudika l-frott, ma tistax tiġġudika l-qalb, għax il-qalb il-Mulej jara biss. Sewwa, mela jraw inti nista' naraw il-frott. Imma meta inti bniedem jagħti ħajtu lil Ġesu u ħana ta' straight line, għalkemm xi kultant ma tistax taqta' straight line għax ikun hemm gray areas. Ma naraw da sej straight line. Jekk bniedem verament minn qalbu jemmen li Ġesu Kristu huwa l-Mulej, jemmen li Ġesu Kristu huwa l-Ibn tal-Alla li miet fuq is-salib. Miet, inxoxta u ma tielet jum għamel bejn li wieħed. Jekk dan jemmina u jemmen li Ġesu Kristu huwa Lord, Mulej, l-Ibn tal-Alla u Divin, jekk dan jemmen, skont il-kelma tal-Alla dak isalva. Jew kellha huwa salvat. Infatti, intom bħalma tafu, b'imħabba u b'rispett jibbenix kattolku. Ma dileb ta' interess. Però meta kont kattolku, li Ġesu xorta kont nħobbu. Kemm kan kont tħobbu l-Ġesu? Xorta, ta' kaf. Imma b'Ġesu kont smajt għalkemm kellu naqa' competition. Marija, San Ġuda Deddew tal-Impossibbli, sewwa San Tomas, Sant Antonin, Santa Rita, il-Bambin, kellu naqa' competition mhux ħażin miskin. Imma insomma, imma l-Ġesu kont nemmen li huwa l-Ibn tal-Alla. Issa, nafu wkoll li biex inti titweled minn ġdid, trid ikollok revelazzjoni ta' minnu Ġesu, mhux ġast taf li Ġesu jeżisti. Amen? Għax inti l-Knisja hija mibnija fuq ir-revelazzjoni ta' minnu Ġesu. Imma jien nagħmel mod mhux l-ewwel darba nintaqa' ma' nies li forsi ma jafux dak li ħafna minna nafu, imma jafu li Ġesu huwa l-Ibn tal-Alla. Jafu li Ġesu miet fuq is-salib. Allura fil-maġġoranza tal-Kristjani, ħafna mill-Kristjani, jibqgħu isofru jew jibqgħu jgħixu il-ħajja bħad-dinja. M'għandhomx ħajja vittorjuża. M'għandhomx ħiel jew għarfien taf xi tfisser li inti tkun iffurmat, transformat, tixbaħ il-Kristu u li qed inti f'passi jew f'maturità ta' trasformazzjoni dejjem tixbaħ il-Kristu biex Kristu jiġi format fik. Allura inti fil-Kristjaneżmu għandek ħafna nies li huma babies. Christian babies. Issa, di ħana mela fil-brackets.
Nisma' ħafna nies, jew kera testimonjanzi, smajt bosta testimonjanzi ta' nies li mietu u salvaw l-aħħar moment ta' ħajjithom u marru l-ġenna. Da ma marrux matul il-ġenna ta' marru babies. Eżatt, ma għazzi mulej salvaw. Għandek ukoll nies li jablina u inti jekk inħarsu minn barra naqsbu darba jekk mhux Kristjani jew le. U jista' jkun mhumiex ta'. Ma forra mill-aħħar jiena u inti nistgħu narblu l-frott u forsi jkollok raġun ġenwin għaliex tidduba dak wieħed hux verament salvat jew le. Ġesu fil-Ktieb ta' Mattew jgħid li għandek it-tnejn għandek sew dak li huwa ġenwin u dak li huwa fals qed jikbru flimkien. Is-sikrana u l-qamħa jixxiebħu. U Ġesu meta d-disċipli qalu biex jaqlaħħom, għallu ma nistax għalhekk tispiċċa taqla waħda taqla l-ieħor miegħu. Ma fl-aħħar tal-ġudizzju, fil-jum tal-ġudizzju, ħajkun hemm li ħajjuri n-nar minn vera huwa ta' Kristu u minn vera mhuwiex. Issa ħafna mill-Kristjani li jkollu għadhom ma kibrux għax jiżbaljaw jaħsbu li huma mhux salvati. Erġgħet salvaj. Mhux l-ewwel darba jiġu jgħiduli jrid nerġa' nitgħammed. Għax jaħsbu li għax titgħammed issa jsir daqshekk tirsir ġgad. Ħafna minna, anzi kollna kemm minna, għandna battalja. U l-battalja mhix il-demoni. Il-battalja huwa ġismek. Ġismek u il-karnalità tiegħek. Ħalli ma nagħmluhiex biss body sumo. Imma nagħmluha wkoll il-mentalità. Però aħna nafu li jekk inti ħaġa waħda ma' Kristu u hekk inti mwijat il-vittorja u r-rebħa fuq id-demonju, fuq id-dnub. ċertu nies ma jifmunix meta ngħidilhom jiena nidneb meta rrajt jien. Kemm minnkom tifhmu għadi? Ejdu li l-aħħar darba li dnebt. Tgħid li x'idnu. Jiena nista' ngħidlek meta dnieb. Dalgħodu dnieb. 10 nidneb. Mbagħad wara kemm kont stupidu. What the heck? What? That was stupid. Ġili tajtu tajjira waħda nobis li l-ek nifsek. Għaw xaħad ġili ta' kemm min stupidu, man! Inta faħjar! Hello! Amen? Hello, għajt il-dak taħdek. Int ta' faħjar. Int ta' faħjar. U jak tiġi rover of love. Zgur taf ħafna ħjar. Jak taqra l-Bibja, zgur taf ħafna ħjar taf. Għalek jina u inti man niskuża. Issa ma jfissirx għax inti tidneb ħatmu l-infern. Ok? Hemm il-periklu jekk inti tibqa' tgħix fid-dnub, iva dak hemm periklu. Imma l-Iskrittura torina li aħna jew tnejn, jew tlieta, tista' taqsamhom kif trid. Ħa nagħmluhom tnejn għallum. Għamil taf li għamilna sensiela ta' tagħlim fuq aħna spiritu, għandna ruħ u ngħixu ġo ġisem. Imma ħa naqsmuhom fit-tnejn. Għax tan-nofs jiddependi lil min titma' tat-truf immur magħhu. Jekk titma' ħafna l-ġisem, ir-ruħ is-sukket tmur mal-ġisem. Jekk titma' ħafna l-ispirtu, is-sukket tmur ma' dan-ispirtu. Allura id-deciding factor mhux ir-ruħ per se, pjuttost il-linja skont il-min titma' l-iktar. Sewwa? Imma ħanaqsbhom fit-tnejn għax inti għandek il-ħajja karnali tiegħek, mhux il-karnali li tiegħek kol taw li tinħasel, please inħasel. Imma il-ħajja li inti ikollok
ġibdiet, per esempio, ġibdiet sessuali. Taf li inti kollok ġibdiet sessuali mhumiex ġnub. Ikollok ġibda sessuali mhux ġnub ta'. Alla ħalqek bil-ġibda sessuali. Issa, jekk il-ġibda sessuali tiegħek hija tal-istess sess, Alla ma ħalqekx hekk. Imma dak huwa storja oħra. Infatti fi ktib ta' Ġud, Alla jikkondanna l-ġibda sessuali lejn l-istess sess għax hija kontra natura. Jiena nemmen li Ġesu kellu tentazzjonijiet sessuali. Kemm minnkom temnu? Bil-fors, il-Bibja tgħidlek li hu kellha tentazzjonijiet kollha bħali għalek. Imma ma nemminx li Ġesu xi darba kellu tentazzjoni lejn raġel ta'. Għax dik hija kontra natura. Qed tifhmu d-differenza? Imma jista' jkun Ġesu good looking, jagħmel dak il-mirakli kollha. Man, I like him. Tgħaddi xi waħda, dan għadu kandidat, għadu single. U min jaf kemm jiġu, taf, min jaf kemm jienu jiġru warajh il-Ġesu. U nemmen li kellu tentazzjoni fil-ġisem. Ma peress li Ġesu ma kienx jitma l-ġisem, kien għatta ħafna ħin fil-mal-mulej, għatta ħin fil-kelma. Sawa, allura l-ġisem mbagħad isir irrelevanti. That means, bl-Inglis sejlek, not a determining factor. Is there, but not a determining factor. Kulħadd jgħidha bl-Inglis. Is there, but not a determining factor. Ġifieri hemm hija taf li dak id-dnub jew dik it-tentazzjoni jekk titmaħħa, ħassir problema. Jekk ma titmaħħiex u inti ssaħħaħ l-ispirtu, nisimgħu sew. Jekk inti ssaħħaħ l-ispirtu, il-ġisem imut, mhux imut letteralment, imut ġifieri ma titimawx, ma jajjat illum, jajjat għada, mbagħad. Infatti, jekk huwiex is-sess, jekk huwiex l-ikel, min għandu tentazzjoni ta' ikel mhux għax tikol ħażin da, għax tikol iż-żejjed, jew tikol il-junk food. Jekk huwa xiex sigarett jew droga, dawk huma int qed titma' l-ġisem. Issa hemm dnubiet fil-ġisem li jekk inti tibqa' tagħmilhom jistgħu jitfgħuk fit-triq tat-telfin. Hemm dnubiet tal-ġisem. Jekk inti tkompli tagħmilhom jistgħu jitfgħuk fit-triq tat-telfin. U Pawlu jsemmihom li jkollok tentazzjoni mhux dnub. Jekk jiena bħala raġel għax Alla ħalaqni raġel u poġġa fija attrazzjoni lej is-sess oppost, jekk nara waħda toġobni, mhux dnub. Jekk ngħid men kemm hi ħelwa dik jew kemm hi sabiħa, mhux dnub. Jekk jiena nagħmel pass oltre minn hekk, jew nibda nagħmel filmaw sewwa, jew nkella jekk tkun raġel miżewweġ u tagħmel passi oltre minn hekk, inti issa qed tidħol fl-erja ta' dnub. Sakemm hija tentazzjoni, qed tħabbat. Once li tiftħilha, issa you owned it. Once li ftaħtilha, inti issa tilha ejja. Ejja nqattaw naqa' kumpanija flimkien. Imma waħda mill-problemi tal-Kristjani mhumiex per se il-ġisem all-right, jekk inti għandek boyfriend, jew jekk għandek girlfriend, u intom tiġi tgħidli pastor, kif jista' jkun ma ċempilx. Kif tista' ma ċempilx? Aħjar iċċempel bista? Qed tifhmuni u xi tfisser kif tista' ma ċempilx? Jekk inti taqta' l-linja ma jkollokx biex iċċempel. U meta jiġu għal dawn l-affarijiet tittaqta' linja.
għal dawk li intom singles, jiena nemmen f'Romani 7 fej Pawlu jitkellem il-battalja li għandu mal-ġisem, nemmen, jekk hawn xi ħadd jifhem differenti, mhix xi dottrina di, imma nemmen il-tentazzjoni tiegħu kienet istess. X'setat kienet iktar? U għaliex taħseb hekk? Għax il-maġġoranza tan-nies, speċjalment ikunu single, u tkun raġel, u tkun imbirek u anointed, u kollox jaħdem perfett, ħad tkun imbirek. Allura jkollok challenges, x'issa l-barka qed kolerja f'ħajtek. Imma mbagħad jekk inti ma titmax dik l-erja ma telbekx. Isimgħuni, ħanejt kelma għas-singles u dawk li intom marajjes. Li inti li l-tfajla tiegħek tħobba u tiffansja u tittikola, good. Imma ma tistax tikolat. U laqqas int lilu bħala rajjes. Għax inkella ħadd tispiċċa tikkrea ħafna krekjaturi fil-fondazzjoni tiegħek. Fis-Salmi 11, vers 3, jekk il-pedamenti huma mkisra, bl-Ingliż jgħidlek if the foundations are destroyed, kif ħadd tibni ħajtek fi Kristu? Mela dawk li intom single u għarajjes, tridu bejnietkom biex ma taqgħux fid-dnub taż-żina, sess barra miżwieġ, tridu tagħmlu ċertu boundaries. U nutli li l-boyfriend toqgħod tgħidlu, għax jien tistraqqas tistess missek. Dak raġel. ċertu buttuni ta' fasamlux. Xut minnkom qed titqu jew għax għaddejtu minna. Jew nkella qed timmaġinaw kif tistgħu tgħaddu minna. Jew qed tindunaw kemm għamiltu frejjeġ u kemm poġġejtu l-konfuskom f'periklu. Pawlu, ara, mkien fil-Bibja ma jċassalla li int għandek attrazzjoni sessuali, mkien malla ma jċassa. Xejt Pawlu, jekk inti qed jaqbdek ħafna nar, iżżewweġ. Jiġifieri jekk inti tant qed taqbad passjoni sessuali li tfajla tiegħek iżżewweġ. Issa żewweġ mhux jiġifieri mela tant ħlifet tara sess tmur tiżżewweġ u mbagħad kif tagħmel is-sess u tkun ġbajt mis-sess, mhux ma tantx tiġbad mis-sess, imma insomma ħanejdik il-kelma. Inti mbagħad tispiċċa tibda tara ċar u mbagħad tkun tulej. Tħallux is-sess jamikom mir-realtà tar-responsabilità ta' x'inhu żwieġ. Ħanilkom ara. Żwieġ minar jekk inti jgħidlek għandek xi tfajla u raġel jgħid ma jġobniex is-sess. Ma jgħidlix nagħmlu sess ta'. Infatti laqqas żwieġ dak ma jeżistix. Fil-Knisja Kattolika dak jiġi żwieġ null. U fil-Kristjaneżmu ma jsir qatt, jiġifieri jgħidlek all right, mela għal xejn żewġtu. Ma sar qatt iż-żwieġ. Għax iż-żwieġ hija marjaġ li ssiru ħaġa waħda dak iż-żwieġ. Latt, mux qed ngħidlek jiġifieri issa xmort magħha żewwieġ tiegħek, għax inkella fejn l-fornikazzjoni. Inkella niġu mela m'hemmx fornikazzjoni, żwieġijiet biss għandna. Sewwa, mela ismgħuni latt. Imma qgħod attent għax meta inti tkun aruż, peress li jkun hemm ħafna ġibdiet li huma bżonjużi għaż-żwieġ, jekk inti dak ħadd iffoka fuq ħadd jibilek, m'intix ħadd tara ċar, ħataġġel, ħataffeċ u ħajdispjaċik. U għandek ċans kbir li dak iż-żwieġ jiġġarraf. Għax bnejtu fuq ir-ramel. Taġġilx. Jekk intom single, jew inkom arajjes, żommu l-boundaries. Għodu fejn tmorru, għodu attenti kif tmissu l-xexin, li tbus l-xexin
mara kien fil-Bibja li jadnub. Imma qed attent ukoll kif titbus. Issa jekk intom iż-żewġin, busu kemm tifilhom. Sewwa, u tistgħu tagħmlu left, right and center, upside down and out. U ta' kif trid. Imma issa biż-żewġin bil-barka. U Alla jridu li tieħdu pjaċir fiż-żwieġ. Qed tifhmu? Imma dak huwa dnub karnali tal-ġisem jitfak l-infern jekk tagħmlu qabel iż-żwieġ. Dak jitfak l-infern, no? Alla qatt tmut. Imma il-problema tal-ġisem ta' Kristu mhux is-sess għalkemm hija hemm ħafna promiskwità fil-ġisem ta' Kristu. Hija l-mentalità karnali. Ħanaqralkom ħaqra, qed tifhmu s'issa tissegwu xi ħaġa qed tieħdu pjaċir. Il-bniedem karnali li ġej mill-kelma karne u l-bniedem karnali tfisser il-bniedem li ġej mill-art. Il-bniedem li ġej mill-ispirtu u tfisser il-bniedem li ġej mis-sema. B'xi mod daw iridu jaħdmu fl-imkien. It-trab tal-art u s-sopranatural tas-sema. Iridu jaħparaw fl-imkien. U li taqqadhom hija l-kelma. Għax la bħalma l-kelma tifridhom, hekk il-kelma wkoll taqqadhom. Tifridhom ġifieri tiddistingwihom. Dik qed tagħmel il-kelma tiddistingwihom, il-kelma tal-Alla hija ħajja u hija taqta' iktar minn xabla bejn żewġ tixfar. U tifret u tinfet ir-ruħ, l-ispirtu, l-adam u l-mudullum sewwa u tiġġudika u tarbel l-intenzjoni ta' kull qalb. Amen? Lud 4 vers 12. Amen. Issa, fil-ktib ta' Romani 6, Pawlu jitkellem x'għandek tagħmel int bil-ġisem. Jiġifieri mhux inti tħalli l-ġismek imexxik, tħalli l-Kristu li jammar fik imexxik. Meta inti tħalli l-Kristu jmexxik, inti qed timxi fl-Ispirtu. Meta inti qed tiġi kontrollat mill-Ispirtu Santu, inti tipproduċi il-frott tal-Ispirtu Santu. Jiġifieri, meta timxi skont il-kelma xtejt il-Bibja, u skont l-Ispirtu Santu, ħajidru fik il-karatteristiċi ta' Kristu. Il-karattru ta' Kristu jibda ġi format fik. Tkun iktar paċenzjuż, iktar gracious, mhux grazzjuż, għax grazzjuż bil-Malti tfisser naqa differenti. Gracious, iktar ħniena, turi iktar imħabba, tkun iktar tolleranti, mhux għal-ħmieċ, tolleranti għal-ħuk u ħoħtok, iktar tuħu paċenzja. Sewwa, dak li ma jittollerax Alla, tittollera xejn. Amen, imma bejnietna rridu nittolleraw il-xulxin fl-imħabba ta' Kristu. Amen, hekk jgħid Efesin kapitlu 4 vers 1-3. Ħudu paċenzja b'xulxin. Ittolleraw il-xulxin fl-imħabba. Imma dak min? Għal min huwa kontrollat bil-Ispirtu Santu. Għal min qed jiġi format bil-karattru ta' Kristu fih. Amen. Vers 1, x'ingħidu mela nibqgħu fidnu biex toktor il-grazzja? Ma jkun qatt. Aħna li mitna għadnub kif nistgħu ngħixu fih? Aħna mitna għadnub. Ejt jiena mit għadnub. Ma tafux il-bniedem li huwa Kristjan vera id-dnub mhuwiex naturali għalih. Il-bniedem li huwa Kristjan vera ġenwin, id-dnub itaqlek, idejqek, iniktek. Anke jekk tuħu pjaċir ftit minuti, imma wara taf kemm ħossok imtaqqal. U dik hija ħaġa tajba li tħossok imtaqqal, tax ma tħossok imtaqqal, ngħidlek laqqas għad kemm wieled mill-ġdid. Ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu. Aħna ġifieri
Mitna ma' Ġesu. Meta miet Ġesu? Naf fin-natural ħatejduli fuq is-salib. Le. Ġesu miet meta tammet. Għax minn hemm qal dak li trid int missier ħajsir fija. Inti ma tmutx meta jidfnuk, tmut meta ssir ta' Kristu. Għax inti tgħid issa mulej għamel fija dak li trid int. Amen. U l-mamudija hija s-simbolu, ir-riflessjoni, l-identifikazzjoni mal-mewt tiegħek fi Kristu u l-qawmien tiegħek ma' Kristu. Indfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija sabiex kif Kristu kien imqajjem minn imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Meta inti twilit minn ġdid, inti mhux biss mitta li kien nifsek, immissa l-qawwa tal-glorja tal-Alla tammar fik. Biex inti tgħix ħajja vittorjuża. Halleluja, jiena ngħix ħajja vittorjuża. Ma pastor inti ma tafx x'għamilt il-bieraħ jien. Inti ġejt imsejjaħ biex tgħix ħajja vittorjuża. Mela inti kellek hiccup ħad iddeterminalek u deditvalek ħajtek kollha. Alla ħares. Kieku ħadd ma jmur il-ġenna u kieku s-salib ma jservi xejn. Dak li Kristu għamel għalik. Sewwa, imma li jiena u inti issa bħalma d-dnub ma jaħkimx bniedem mejjed, hekk ukoll id-dnub ma jistax jaħkem fuq bniedem ta' Kristu. M'għadux jaħkem fik. Alleluja. It-tentazzjoni tiġi iva, imma ma jfissirx li issa taħkmek. Qabel jiena u inti konna maħkumin mid-dnub. Jiena u inti qabel konna maħkumin mid-tentazzjoni. Jekk irid nagħmel dnub ma kontx noqgħod naħsebha darbtejn. Naqbadu nagħmlu. Id-dnub kien jibilani, anzi konna mibilgħin, id-dnub kien bilana. Konna mhux nagħmlu dnub, konna dnub. Bibjek tgħidlek ta' mhux konna nagħmlu dnub ta' aħna konna dnub il-bibja tgħidlek. Aħna mhux konna fid-dlam ta' bibja tgħidlek aħna konna dlam. Issa m'għadniex dlam u laqqas dnub. Issa qaddisa aħna issa righteous u issa ħajja fi Kristu. Halleluja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U ħanejdlek ħawa. Il-verità ta' Kristu, moħħkom hawn, grazzi Spiritu Santu. Il-verità ta' Kristu fik ma titbiddilx bil-ġisem karnali tiegħek. Dak li qal Alla ma jbidlux is-sensazzjoni tiegħek. Ħana ġanejda di. X'qal Alla fuqi ma jitbiddilx għax jien kelli xi tip ta' ħass. Kapix? Għax qed inħossni ħażin. Dak li qal Alla ma tbiddilx. Għax qed inħossni l-bogħod minn Alla. Dak li qal Alla ma tbiddilx. Għax qed inħossni maħmuġ. Dak li qal Alla ma tbiddilx. Qed tifhmu? Issa, jekk kien żbaljajt, id-dilja magħha indem u it's done! Done! That's it. Done. Imma tgħid Alla ħafilli. Done. Instantly. Fil-weekend li għadda, ma nafx minnkom smajtuha, kellimna fuq il-glorja. Fil-ktib ta' Genesis 2, eżattament kif Adam u Eva kielu il-frotta u ġew imneżża mill-glorja, xtejdlek ġara instantanjament. Immedjatament Alla libishom. M'għaddix ġurnata jew xi sena ta' ħallihom arwenin jiġru hemm fil-ġirien. Dimbu għallhom x'ġara issa u instantanjament libbishom. U provdilhom sagrifiċċju ta' annimal innoċenti li libbishom bil-ġlud tal-annimali bibja li ġifiet tfisser sar sagrifiċċju għalihom. Biex hekk jistgħu biex ma jmutux fil-preżenza tal-glorja tal-Alla.
Instantanjament. Halleluja. Jina u inti imlibsa tinsiex, meta jina nidneb, irrid infakka li nifsi sa. Dan mhux qed ngħidu biex niġġustifikadnu. Dan qed ngħidu li llum itallemt niddixxerni jekk hux qed nidneb fil-qalb fl-ispirtu, jew qed nidneb fil-ġisem. Il-Bibja titkellem fuq tnejn. Hemm id-dnub tal-ispirtu, id-dnub li inti tidneb f'qalbek fl-ispirtu, u hemm id-dnub tal-ġisem. Id-dnub tal-ġisem xorta jista' jitfak fit-triq tat-telfin, imma ma jbiddillekx il-pożizzjoni tiegħek quddiem Alla. That's powerful. Ma nafx jekk nistax intikom eżempju, jekk it-tifel tiegħi ikkisser vażun, għamel ħażin, imma baqa' t-tifel tiegħi. Jekk it-tifel tiegħi forsi jagħmel xi qatt kriminali, God forbid in Jesus' name never. Ħajinbidel ħafna sitwazzjoni, mhux għax neċessarjament jiena nkun ħadd lilu, imma dnubu ħajbedu minni. Battu ħaġa? Jekk inti, ħantikom eżempju. Jekk inti tagħmel dnub tant serju li jitfak ġo ħabs, ħobbok kemm inħobbok ma nistax nagħlek lilek u nagħmlu. Min-naħa tiegħi ma tbiddel xejn, ma min-naħa tiegħi tbiddel kollox. Is-salla lilek iħobbok, xorta jibqa' jħobbok, imma id-dnub jitfak ġo ħabs. U forsi xi wħud mhux is-sess huwa dnub, xi wħud il-ħabs tal-offens li huwa dnub serju. Xi wħud spiċċaw tilfu l-mira, xi wħud ibbajpassjaw is-sejħa, xi wħud tilfu x-xirka mal-aħwa jew tilfu il-pożizzjoni tagħhom rigward sejħa. Qed tifhmu aħwa? Jiġifieri l-iskrittura titkellem, ħanarikom din l-iskrittura fil-Ktieb tar-Romani kapitlu. Ħankomplu naqraw 6, mbagħad immorru f'Romani 6:8 ma ngħid. Mela, vers 5, jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewtu tixbaħ lil tiegħu hekk li naqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mal-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna sallab miegħu. Il-bniedem il-qadim tagħna sallab miegħu. Di jgħidha f'Galatin 22 ukoll. Il-bniedem, ismawni aħwa, mhux id-dnub is-sallab miegħu, il-bniedem il-qadim. Is-sallab miegħu. Biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub. Sa Ġesu xorta għandu bżonn ġismek? Imma ġisem li huwa iddominat mill-Ispirtu Santu. Iddominat mill-Ispirtu tal-Alla. Amen? Halleluja. Bniedem issa li m'għadux jaġixxi skont x'naħseb, x'inħoss, issa jiena femti ħsibieti huma mġedda bil-kelma tal-Alla. Għax Kristu jammar fija u l-karatteristiċi tiegħu qed jiġu imprinted, siġillati fija. ċertu ħanilkom aħwa matul iż-żminijiet waħda mill-affarijiet rajt bosta aħwa matul is-snin li irrelevanti jekk ksirniex bejnietna, argumentajniex jew ma qbilniex fuq xi ħaġa, però waħda mill-affarijiet li ninnota hija ċertu nies ikunu maturi f'ċertu area imma jkunu karnali f'ċertu area oħra. Ikollhom neqqas ta' maturità f'area oħra. Allura jaġixxu b'mod karnali. Jaġixxu b'mod karnali. Ħantikom eżempju. Nagħmel mod jiena. Jiena u t-tfal tiegħi. It-tfal tiegħi nitgħallem ħafna prinċipji tas-saltna minn uliedi. Ir-relazzjoni tiegħi u bejn uliedi nitgħallem ħafna mir-relazzjoni ta' bejni u bejn l-Missiji. Jekk jiena u uliedi, pereżempju, il-liedi għodu fid-dar tiegħi, ovvja.
u għandna relazzjoni tajba. Imma pereżempju xi kultant nidħol u tfal ikunu jew qed jilagħbu u ma jiġux jgħiduli hello. Ma jiġux ikellmuni. U jiena mmur infittixhom fil-kamra tagħhom fejn qed jilagħbu jew nkunu waħli ma dak l-imbierek biex ma jagħmlux xi ħaġa oħra iPad. Sewwa. U jien naf. U ninnota pereżempju injorawh id-dadi issa rari ta' jagħmluha, ma meta jagħmluha ninnota għax jiena mdorri kif jiġi d-dadi d-dar. Dadi. U jgħinquni jħobbuni. U qabel ma naħroġ id-dar, dadi titlaqx please u jżommuni. Ħalala, nirringrazzja lill-Alla għar-relazzjoni ta' jiena bejni u bejn ulidi. Imma ejn nagħmlu mod, ċert meta huma nesewni lili u anjorawni, poġġiet li jafsa ta' qalb. Kemm għandkom ittifhmu għadi? Poġġilek jafsa ta' qalb. Li ovvjament tallimni ħafna affarijiet. X'min jaf kemm jiena injorajt il-lom il-missieri meta tvirt. Mhux għax injorajthom tkun il-bowt. Sewwa għandna aħwa it-tifla tagħhom għadha kif sifret. Nifhem id-dieqa li jħossu meta bintek jew ibnek jitilqu. Sewwa tifhimhi. U hemm ħafna sitwazzjonijiet oħrajn. Xorta tibqa' tħobbhom. Ma jkun hemm xi ħaġa li mhix sew. Meta jiena u inti ma neħħendiljawx l-affarijiet sew, taf x'qed nagħmlu? Qed nimxu karnali. Għax il-karnal dejjem jaħseb l-ewwel u l-aħħar fil-jien. Ma jaħsibx dak il-brother, dak is-sister x'qed iħoss. Issa dak il-brother u sister, he has to get over it anyway, għax irid jimmatura. Imma l-imħabba x'tagħmel tikkonsidra l-ieħor qabel. Għalhekk pereżempju inħobb jiena bħalma tafu intom meta jiġu aħwa minn komunitajiet oħra. Jekk jiġu minn xi komunitajiet li jarmu l-ereżijiet, nu pjaċir li jkunu ġew. Sewwa, imma meta għandek komunitajiet tajbin, hemm komunitajiet tajbin jew knies tajbin. Waħda mill-affarijiet uħobb ngħidilhom make sure li tagħmel l-affarijiet sew. Ħa ngħid xi ħaġa, jiena nitkellem bħala pastor illum, bħala missier ta' River of Love fi Kristu. Meta aħwa oħra jiġu minn komunitajiet oħrajn, li ningrazzja Alla huma ftit li xejn River of Love, għax il-maġġoranza huma kollha u li twildu għaw, jew li ġew adottati hawnhekk għax ma ġewx minn djar fejn kien hemm il-kunċett ta' missier u wulid. Emma xorta, per eżempju niftakar kien hemm moħħ kienet ġiet u għattila u dejjem kien jidilhom please. Mur onora, uri l-nħabba onora u rispetta. Għamel l-affarijiet sew. Meta inti jiġu ċertu aħwa, jew nkella ġieli aħwa jmorru minna u morru xi komunitajiet oħra. Li ma tantx nemmen f'dak l-affarijiet jien ma almenu jsiru l-affarijiet sew almenu jsiru sew. Biex inti tifhem dak il-kunċett li titkellem fuq u inti tifhem il-kunċett ta' xogħol apostoliku biex tifhmu dan, biex tifhem dan il-kunċett. Tifhem il-kunċett ta' missier u wlied biex tifhem dan il-kunċett. Imma għajn nagħmlu mod, meta inti għandek aħwa, immorru xi viżit ġo xi komunità u jintlew tilja valenu kontra River of Love. Dak taf x'inhu? Apparti li qed jonqsu fl-iktar kmandament kardinali tal-imħabba, hija karnalità. Hija karnalità. Mhijiex maturità fi Kristu. Mhuwiex qed jiġi rifless il-karattru ta' Kristu format. Qed tifhmu, u dawn l-affarijiet huma ġrieħi fil-ġisem ta' Kristu. Amen aħwa? Halleluja. Iġveri intom li qed tisimgħu u dawk forsi li qed jisimgħu fuq l-internet, daw l-Ispiritu Santu iġibek konxja tagħhom biex inti timmatura u tikber. Ħankomplu aħwa. Qed tieħdu peġir, qed titalmu xi ħaġa. Vers 9, nafu li Kristu għamel inwiet għax ma jmutx aktar. Il-mewt ma diġ taħkem fuqu. U li miet mid-darba l-dejjem għad-dnub. U issa li qed jgħix għal Alla. Ekku kol intom għandkom tqisu lilkom infuskom isimgħu għadi. Mejtin għad-dnub.
Iżda ħajjina l-Alla fi Kristu Ġesu. Ismawni din hija deċiżjoni tiegħi u tiegħek. Inti tagħmel xi ħaġa biha. Tħallix mela li dnub isaltan fuq dan il-ġisem. Li huwa tagħkom li jmut. U toqgħodux għal ġibdiet tiegħu. Mela jiena għandi is-seta li ma nħallix id-dnub isaltan fija. Naf li għandi l-qawwa fuq id-dnub. Waħda mill-affarijiet li nixtieq nħeġġitkom fuqha u ngħidilkom inkoraġġikom fuqha, jekk ix sess, jekk ix sigaret, jekk ix droga, jekk ix argumenti, jekk ix ejra, jekk ix gossip, ixini, dejjem ikun hemm trigger. Qabel ma jkun hemm sparatura, dejjem jieħu trigger lura. Ħuħsib dak it-trigger. Ħuħsib dak it-trigger. Kif tara dak it-trigger, iqaf. Għax ħajsparalek il-għadu. Għal illum il-ġurnata bħalma tafu ma qabżem fittex pornografija. Għodu attenti mit-TikTok għax mimli pornografija. U għal dawk li jintkom li għadkom daqsek ma nafx fej li ma zona ta' dinja t-tejxu li għandkom illu li tkom minn kollu fuq TikTok għed tikkorrompu li l-ulitkom un bat mor tiġġiddu għadrittijiet tal-ġenituri. Karnival. Neħħu TikTok. Telegram. Aċċa Telegram. Ora ma tmorrux tużaw Telegram. Għodu attenti. Għodu attenti minn daw l-apps. Messenger għodu attenti u kow. L-iktar li sibt sejf jiena huwa il-WhatsApp sissa u s-signal, anzi s-signal iktar sejf sissa. Is-signal. L-oħrajn tista tidħol fuq raxmata sites. U infatti kelli neħħi Telegram, kon daħħalt il-Telegram u kelli neħħi daħħalt xi jisem ta' ġaħat u taraw raxmata stampi. Għax tispiċċa tidħol ġet ċet ta' ħaddieħor u tara kollox. Aħwa, meta inti, għajna n-numot inti għed fittex xi ħadd fuq Facebook. U jinna għed fittex for esempio xi wieħed jismu Gordon John Manxie. Forsi inti għillew ma daħħal Gordon. Ma Gordon, hemm Flash Gordon, Gordon tal-Pastizzi, jien naf. Allura inti tispiċċa tmur fuq il-Gordon tal-Pastizzi. U tara affarijiet ma tixtiex tara. Imma inti ma morx biex tara affarijiet. Imma kien hemm trigger. Dak kien it-trigger. U inti ma kellekx moħħok li titmur tara xi ħaġa. Ġi trigger, għafast fuqu u issa waqgħet fid-dnu. Xaħat jiġi qasqas. Ara ħanejlek mhux għax irrid ngħid ma la tgħid xejn. Jiena niddejja noqgħod ngħid ma iqafhem tgħidli xejn. Għax ħadd waqqani fid-dnub. Ma rridx ngħid ta' mbagħad jaqla l-ħama. Mhux għax irrid ngħid, mhux għax xi ħaġa, mela tgħid ġej, ma rridx nisma'. Għattif moħħ għodu attenti, proteġu qalbkom. Tinsix li jina u inti l-Bibja taf xejdinna li ħadd ma jara Alla mingħajr qalb safja. U jina u inti rridu niġġieldu kontinwament li nżommu qalbna safja. Amen. Halleluja. Grazzi mole, ħana naqralkom l-aħħar skrittura qabel jew 2, jew 3, jew 4, insomma. Halleluja. Vers 12, tħallux li d-nubi saltan fuq dan il-ġisem ta'kom li jmut toqodu għal-ġibti tiegħu. Anqas ma għandkom tħallu l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu l-ħażen għas-servizz ta' dnub. Imma offru ruħkom lill-Alla bħala nies li reġgħu mill-mewt tal-ħajja. Ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu tajjeb għas-servizz tal-Alla. Għal ġustizzja tagħkom. Għax lilkom id-dnub m'għandux jaħkimkom la darba minnhom xtajxu taħt il-liġi ma taħt il-grazzja. Eżis aħwa hawnhekk il-Bibja tgħidlek morru f'Romani kapitlu 8. Tgħidlek li ġisimkom huwa bħal orkestra. Ħafna membri, ħafna strumenti, ħafna għodda. Ħanejlek aħwa,
Meta xi ħadd joqtol lil xi ħadd bil-martell, mhux il-martell li mur il-ħabs. Għax kif ġie użat, dak il-martell. Dak li Alla tak huwa kollu tajjeb, imma tista' tkun qed tużah ħażin. Allura mhux għax pastor għax jiena feroċjat. Le, stana ftit. Jekk inti feroċjat, murħu cold shower. Murħu shower kieża. Orqod fuq is-silġ. Għad tifhmu? Oqgħod attent li mostru qed titma' għax jieklok. Oqgħod attent li mostru qed titma'. Romani 8. Vers wieħed naqra malaj biex nasal għal vers 10. Mela issa ma hemm ebda kondanna għal dawk li jgħixu fil-aqda ma' Kristu Ġesu. Għax il-liġi mela isimgħuni, jekk inti tħossok kundannat mhux Alla. That's it. Il-kuxjenza tiegħek jew id-demonju jew il-mara. Jew ir-raġel bil-kontra. Għax il-liġi tal-Ispiritu li jagħti l-ħajja fi Kristu Ġesu ħelsitni mill-liġi tal-dnub u tal-mewt, għax dak li ma felħiġ tagħmel liġi, għax kienet bla saħħa minħabba l-ġisem, smajta l-ġisem, il-liġi kienet bla saħħa. Il-liġi ngħidlek tikskrux u inti tiskru. Aħjar ma tgħidlix m'għandix nagħmel għax iktar ħanagħmlu. Għamlu Alla meta bagħat il-libnu stess sura ta' ġisem ta' dnub, bħala l-vittma ta' dnub. Bekk ikkundanna dnub fil-ġisem biex dak li l-ġustizzja titlob il-liġi sseħħ fina li ngħixu imma skont l-Ispiritu u mhux skont il-ġisem. Jiena u inti ngħixu skont l-Ispiritu u mhux skont il-ġisem. Halleluja, dawk li jgħixu skont il-ġisem ħsibietom fil-ħwejjex tal-ġisem. Dawk li jgħixu skont l-Ispiritu ħsibietom ħwejjex tal-Ispiritu. Ix-xewqat tal-ġisem iwasslu għal-mewt. Ħanejdukom aħwa, għax il-lum messajna naqra it-topic favorit ta' kulħadd, is-sess. Halleluja. U għara ma tmux tikdib li tgħid li mhux vera. Oqgħodu attenti minn triggers. X'jiġifieri triggers? Għax inti jista' jkun qed tiċċajta mal-ħbieb u tibda tiċċajtaw doppju sens. Tista' timmaġina li Kristu jiċċajta doppju sens. Issa, sfortunatament hemm ċertu kliem fil-lingwa tagħna u anke fl-Ingliż taf kull li tista' tifhem doppju, differenti. Ma inti kemm tista' jkun oqgħod attent għax tibda tiffidja lilek innifsek. Kliem li mbagħad jibda jerġa' joħroġ, tibda tewden fuqu. Issa jista' jkun mhux stess, ma jien forsi xi ħadd li inti weġġek. U inti tibda toqgħod taħseb fuq min weġġek u jibda jitlalek l-odju f'qalbek. U inti ma tistax, għax inti titiżomm qalb safja. Anzi, jekk xi ħadd weġġek, jien ma nafx kemm nitlob għal dawk li weġġawni. Jekk xejn, jekk mhux qed jibberokom ħadd ieħor, jien inkollhom berikom. Għax ta' spiss nitlob għalihom. Nirringrazzja l-Alla, bosta minnhom Gloria l-Mulej qed jiġu lura lejn il-Mulej. Anke kkuntattjawna biex jiġu lura River of Love. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Halleluja. Ver, għax irid inqomm qalbi safja. Innaf li Alla jberikni meta nitlob għal dawk li weġġawni. Amen. Imma waħda mir-raġunijiet apparti li biex jiena rrid inqgħod attent, ma rridx inħalli l-ebda mrar f'qalbi. Għal-ġid tiegħi. Amen. U dak huwa dnub tal-qalb. Ix-xewqa tal-ġisem vers 6 jwaslu għal-mewt, ix-xewqa tal-Ispirtu jwaslu għal-ħajja tal-Muslim. Għalhekk ix-xewqa tal-ġisem huwa dewwa ta' Alla u ma joqgħodux għal-liġi ta' Alla. U anqas jistgħu joqogħdu. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux joġbu lil Alla. Is-sintom m'intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, aħna maħniex maħkumin. Aħna maħniex maħkumin mid-dnub u laqas mill-liġi u laqas mill-ġisem. Imma aħna maħkuma mhux ġast għandek, maħkum. Mill-Ispirtu Santu. La darba hemm l-Ispirtu tal-Alla jammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux li fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jammar fikom għalkemm il-ġisem huwa mejjed minħabba dnub. Smajta di? Għalkemm il-ġisem huwa mejjed minħabba dnub. Imma l-Ispirtu
Issa hawnhekk jgħid u ħajjitkom, imma propjament mhux hekk. For though the body is dead because of sin, yet the spirit is alive because of righteousness. Bl-Ingliż jgħidlek. Imma l-ispirtu huwa ħaj minħabba l-ġustizzja. Jekk l-ispirtu da dak li qajjem il-Ġesu Kristu mill-imwiet, jammar fikom għalla stess qajjem il-Kristu li mill-imwiet qajjem ukoll għal-ħajja ukoll il-ġin semmejja tagħkom bis-saħħa tal-ispirtu li jammar fikom. Ħanalaq. Aħwa. Peress li jina winti fi Kristu, jina winti ħaġa waħda ma' Kristu. Kulħadd jgħid jina winti ħaġa waħda ma' Kristu. Imma jina winti nafu l-ispirtu tiegħi huwa ħaġa waħda ma' Kristu. Imma l-ġisem tiegħi huwa mejjed. Għalhekk meta jiena mmut, l-ispirtu tiegħek ħajmur il-ġenna u ġismek ħajmur għat-tikħil. Isir trappu jkaħlu bik. Nsit. Għalhekk dan il-ġisem il-bibet jgħidlek ma jistax jiret il-ħajja ta' dejjem. Imma sakemm inti għandek il-Kristu jammar fik u inti maħkum id-dominat mill-Ispirtu Santu, dan il-ġisem ikollu jobdi. Kulħadd jgħid, tkellem il-ġisem, tkellem naqamijak innifsek issa stess. Poġġi jdek fuq qalbek issa stess. Ejdlu mulej qadis, illum nemmen u niddikjara li skont il-kelma qadisa tiegħek jien jaħkimni l-Ispirtu Santu. Ġesu Kristu jammar fija. Ġesu Kristu jiddominali ħajti. Ġesu Kristu jiddominali ħsibijieti. U dan il-ġisem ikollu jiskot u jkollu jobdi. Ġisem iskot. Ġisem obdi. Għax jiena naħkmek permezz tal-qawwa ta' Kristu u l-Ispirtu Santu li jiena maħkum bihom għal glorja tiegħek missir. Fissem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Mela issa, morru għejxu ħajja maħkum mill-Ispirtu Santu. Mhux vera inti maħkum mill-imbit, mhux vera inti maħkum mill-alkohol, qed temmen gidba. Int maħkum mill-Ispirtu Santu. Mhux vera inti maħkum mid-demonju, by far from it actually. Inti maħkum mill-Ispirtu Santu ma d-demonju tifesfislek f'widnejk u inti qed temnu. U qed tipproklama tipprofetizza xi qed jgħidlek. Hello. Mela jiena u inti kulħadd iqum bil-wifa. Jiena u inti maħkuma mill-Ispirtu tal-Alla. Jiena u inti għandna l-Ispirtu tal-Alla jammar fina, dak l-istess Spiritu li qajjem il-Kristu mill-imwiet jammar fija u jagħti ħajja lil dan il-ġisem. Halleluja. Amen. Gloria lil mulej. Halleluja. Jekk hawn il-lejla xi ħadd hawn jagħti ħajtu lill-Kristu holiday għal-ewwel darba u xi ħadd ixtieq ħajtek il-Kristu. Amen. Isimgħuni aħwa. Xi wħud minnkom ma tkunx problema ċemplu biex titkellmu ma' xi ħadd. Jew taqbdu l-Facebook u tagħmlu xi konverzazzjoni jew live video ma jimpurtax sakemm tkunu ta' xi tajba. Imma isimgħuni, xi kultant għandkom bżonn titkellmu naqgħa magħkom infuskom. U inti tmur fuq qudiem dik il-mara tgħidlu ġisem obdi. Jien naħkem fuqek. Min jien? Jien fi Kristu. Il-ġisem mhux jien, il-ġisem biss fejn għex. Il-ġisem mhux jien, il-ġisem huwa biss fejn għex. Jien Kristjan, jien ħaġa waħda ma' Kristu. Amen. Għajnu li dejna nil-mole, ringrazzjaw il-mole minn qalbna. Missi għaddis ringrazzjawk ta' din il-kelma l-lejla. Natu glorja u tifħiru u nur mole għaddis. Grazzi tal-Ispirtu Santu jakkem fina, grazzi tal-kelma tijak qed taħdem fina, mulej id-dnub madux jakkem fina, u għafrinna ta' kemm meta konna stupidi u ħallejna d-dnub jidħol. Mulej għaddis grazzi l-nata l-Ispirtu Santu jammar fija u ma' hemm lebda spazju għad-dnub għad-demonju u ma' ngħid lebda iva lebda tentazzjoni fil-ħajja tiegħi. Grazzi mulej li Kristu jirrenja fuq ħajti. L-Ispirtu Santu jirrenja u jaħkem fuq ħajti. Jien ta' Ġesu Kristu. Akbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Għal glorja tiegħek missier. Se jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, ħanati opportunità dawk ta' YouTube, televiżjoni u Facebook. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu jgħid talba warajja, jekk inti dal-persuna jgħid talba warajja. Għidu missi qadis. Grazzi ta' Ġesu Kristu. Ġesu miet fuq is-salib għalija
u ġi mitfun, ma t-tilet jum għamil l-inwid. U permess tal-mewt, tas-salib u tal-qawmin tiegħu jien ġejt salvat. Illum permess ta' Ġesu Kristu jien ġejt moti ħajja vittorjuża biex nirrenja fuq din il-ħajja, nirrenja fuq id-dnub, nirrenja fuq id-demonju permess ta' Kristu Ġesu Sidi li għammar fija. Grazzi tal-li ħfirt li dnubieti. Illum jien maħsul minn kull dnub tal-passat, preżent u anke tal-futur permess ta' dem glorjuż ta' Ġesu Kristu u dan kollu mertu tiegħek u għall-glorja tiegħek missier. Użani millum il-qudiem missier, halleluja, u għamel minni strument tiegħek. Kull membru f'ġismi, kull membru f'ħajti huwa strument iddedikat u konsagrat għalik missier. F'isem Kristu, amen. Jekk inti għeddik it-talba l-lum għall-ewwel darba, inti l-lum salvat, imgulet miġdijt u l-lum ta' Ġesu Kristu. Kompli ikber b'daqra l-Bibja. Tkellem mal-mulej fit-talb u għajja xirek kull nar ta' erba' ta' sib magħna fis-seba ta' flaġija u l-ħadd fil-ħodu fl-10, il-pija God bless you, narakom il-sib li ġej fis-seba u l-ħadd fil-ħodu fl-10. God bless you, hallelujah. Hallelujah. Gonna dance and sing and